Ġew irrestawrati sitt artifatti li jinsabu fit-toroq fil-qalba ta' Ħalsafi b'investiment ta' 25,000 euro b'fondi mill-Aġenzija Leża. Dawn l-artifatti li jikkonsistu f'salib ta' dejma li jmur lura għas-seklu 17, kif ukoll 5 statwi uniċeċ tal-Immakolata Kunċizzjoni ta' San Pawl, ta' San Giuseppe, ta' Duluri u ta' San Ġwan. Fi żjara li għamlu l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli, intqal li dan ir-restawr seta' jsir biss bl-għajnuna tal-Aġenzija Leża li kull ma jmur qed tkompli tinvesti fil-komunitajiet madwar Malta u Għawdex. Il-perit inkarigata f'dan il-proġett Amanda De Giovanni spjegat li x-xogħol fuq dawn l-artifatti kien vast minħabba li wrew modi differenti ta' deteriorazzjoni. Kollha urew modi ta' deteriorazzjoni ftit differenti u kena nintervjenu b'mod differenti fuq kull wieħed minnhom. Eżempju, salib ta' dejma minħabba ammont ta' ħadit li kellu biex teħel il-boċċa ta' fuq, kien hemm ammont kbir ta' areas li kienu xpakkati, allura kellhom jiġu mibdula u partit oħrajn inkullati flimkien. Il-Ministru Byron Camilleri qal li din l-Aġenzija qed tkompli tvarja l-proġetti tagħha minn dawk ta' servizzi għall komunità għal spazji miftuħa u anke restawr ta' wirt kulturali kif sar f'Ħalsafi. Min-naħa tagħha Segretarju Parlamentari Alison Zerafa Civelli spjegat li permezz tal-ftehim bejn l-Aġenzija Leża u l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali, il-Kunsilli Lokali qed jibbenefikaw minn fondi addizzjonali li qed jissarfu fi proġetti li jaqdu l-bżonnijiet tal-lokalitajiet u residenti rispettivi tagħhom.